Il-każi attivi tal-COVID-19 f'pajjiżna żdiedu għal 280 da meta ġew irreġistrati 35 każ ġdid fil-waqt li fiequ 16 il-persuna. Dawn in-numri joħorġu minn fost 1550 swab test li saru fl-aħħar 24 siegħa. Il-każi l-ġodda jaslu 24 siegħa wara li pajjiżna kien irreġistra l-inqas ammont ta' każi ġodda sa minn Lulju tas-sena li għaddiet b'12 każ. Il-każi l-ġodda ifissru wkoll l-ogħla numri sa mis-27 ta' April kif wara jiem fila ta' numri relattivament baxxi għal xi raġuni il-każi reġgħu ħadu spinta żgħira il fuq. B'hekk issa sa mill-bidu tal-pandemija f'Malta u f'Għawdex rajna total ta' 30,354 każ li minnhom fiequ total ta' 29,658 persuna. Aħbar pożittiva kienet li fl-aħħar sigħat ħadd ma tilef ħajtu kaġun tal-coronavirus u hekk il-persuni li tilfu ħajjithom bil-virus jibqgħu jammontaw għal 416. L-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li fl-aħħar 24 siegħa 500 persuna ingħataw it-tieni doża tal-vaċċin u f'inqas minn 24 siegħa se jibda l-proċess ta' tilqim għal persuni li għandhom il fuq minn 30 sena.